Jiena jisimni Luis Fakija, jiena l-Vice Captain ta' Tim Nazzjonali ta' Malta kif ukoll il-Klabb ta' Sliema. Minnhom ġunata għandi 24 sena u li nilgħab il-water polo għal xi 9 snin. Jiena bdejt il-karrija tiegħi fl-hawn imma meta kelli 15-16 sena, il-coach tiegħi ta' dak iż-żmien li llum hija l-Captain tan-Nazzjonali ukoll qalt li kienu ħajibdew il-kampjonat tan-nisa u Malta tal-water polo u sassietni peress li jiena kelli l-background ta' swimming jekk ridx nidħol fiha. U dik is-sena ta' 2013 ipprovajt nidħol huna bil-water polo u ffissajt u għadni ma waqafx issa. Il-logħba tal-water polo għalija kienet dinja totalment differenti minn dak ta' swimming. Jiena trabbejt fid-dinja tal-water polo peress li kelli l-familja tiegħi kollha, imma jiena trabbejt nara il-logħba tal-water polo. Meta għamil dak is-switch mis-swimming għal-water polo u li tal-individual sport għat team sport, dik is-sens tal-belonging, is-sens ta' team effort u s-sens ta' work ethic li jkollok f'logħba ma' teammates tiegħek tatni ċertu sens ta' ħeġġa u sens ta' sense of fulfillment li ma kontx qed inħossni qabel. Bħala player tal-water polo u bħala team sport f'kull sport imma ta' water polo speċjalment inti għandek responsibility għalik nemmen li għandek responsibility għat teammates tiegħek kif ukoll tal-klabb tiegħek. Għandek il-freedom u l-flexibility li jekk tagħmel żball jew jekk forsi teammates tiegħek tagħmel xi żball intkom qed taħdmu flimkien biex tirranġaw dak iż-żball li taħdmu għal xulxin. Allura nemmen ħafna li bħala team sport avolja inti xort qed tilgħab il-logħba tiegħek, inti qed tilgħab il-logħba ta' kulħadd u dejjem trid taħdem għalik u għal dak li huma madwarek, jekk huwa l-klabb jew għal-Malta. Il-ġurnata tiegħi dejjem tibda inqunk minni filgħodu ħafna, jew mhux niġi sal-pixxina nagħmel sea swimming, jew is-soltu jiena nippreferi mmur il-ġim. Mbagħad jiena jkolli ġurnata xogħol dejjem nibda f'xi 8 u nofs u nispiċċa ġurnata tax-xogħol f'xi 5 u 6 skont ovvjament fi xin ikolli training fil-għaxija. Fix-xitwa s-soltu jkollna training iktar tard, ġieli jkollna training fi 8 u nofs fil-għaxija u nispiċċaw fl-10 ta' bil-lejl. Imma ġieli issa pereżempju fis-sajf ikollna sessions fis-6 u nofs fis-7, ġifieri nispiċċaw l-ġurnata tagħna aktar kmieni. Imma ikollna dak il-ġurnata kważi kuljum, ktieb ta' ġurnata. Naħseb kulħadd fis-sport ikollu l-istess problemi, ma naħseb fil-water polo l-iktar problemi li speċjalment in-nisa nsibu il-problema ta' time management peress li aħna n-nisa speċjalment is-seniors aħna mhux trattati bħala professionals. So da dejjem huwa part-time u issu extracurricular. Avolja ġifieri meta tilħaq ċertu età diffiċli ħafna biex tibbalanċja l-karriera tiegħek u jista' jkun ukoll il-familja tiegħek mal-karriera tiegħek, speċjalment meta jkollna slot start ħafna u nibdew xogħol kmieni ħafna il-ġurnata ta' wara. Bħala karriera idealment inti dejjem ikollok xogħol li jew ikollok flexible hours jew ikollok xogħol mid-9 sal-5 fejn inti tista' titrenja u tagħmel it-training tiegħek, ikollok il-ħin għall-recovery tiegħek fejn tista' titrenja qabel jew wara x-xogħol. Sfortunatament jekk ikollok xogħol ikollok jew late hours jew taħdem ħafna fil-weekends ma tistax tilħaq ma training times li jkollna kif ukoll mal-logħob għax is-soltu l-logħob dejjem ikun fil-għaxijiet jew matul il-weekend. Jiena meta bdejt il-karriera tiegħi peress li kelli background biss fis-swimming u kont nara l-lobbisti ma tantx kelli idea tal-logħba meta tkun fiha. Allura l-ewwel sena u sentejn kont għadni friska, kont ma nafx eżatt x'qed nagħmel, imma bqajt nistinka, bqajt naħdem ħafna. U mbagħad fi 2018 irbaħt il-plejer tas-sena wara li għamil dak is-sagrifiċċju kollha u llum naħseb li bħala livell ta' Malta qiegħda tajba ħafna.
biex tkun water polo player tajba jew tajjeb, trid tkun saħdek fiżikament kif ukoll mentalment. Fiżikament għaliex trid tkun saħdek biżejjed biex tiġġieled mal-opponents tiegħek kif ukoll tom taqla daqqiet meta jkollok bżonn tkun saħdek int biżejjed ukoll. Kif ukoll mentalment, speċjalment jekk ukollok high pressure games. Issa speċjalment wara l-Covid aħna għandna supporters irġajna hawnhekk il-pixxina, in-nisa issa ħa nilagħbu l-clubs tagħna, ċfieri jkun hemm atmosfera sabiħa ħafna imma tista' tkun intimidating. Allura importanti li bħala player inti tkun b'saħħtek biżejjed li jekk tagħmel żball, jekk tkunu qed titilfu, jekk qed tħoss ħafna ansjetà, inti tkun b'saħħtek biżejjed u preparata biżejjed li inti you can overcome that mental challenge and tagħti l-logħba l-aħjar tiegħek. Bħala parir għal dawk li jixtiequ jibdew l-water polo, naħseb l-aħjar ħaġa li nista' ngħid bħal kull sport u kull team sport u dak kollox li trid tagħmel f'ħajtek, l-importanti li inti qed tħobb dak li qed tagħmel u jekk inti tikkommitti ruħek li ħatagħmel dak il-ħaġa ħajkun hemm il-momenti diffiċli ħafna imma ħajkun hemm il-momenti żbieħ ħafna. Ċertu drabi jista' jkun li l-momenti diffiċli ħajkunu iktar ta' spiss mill-momenti faċli, imma importanti li inti dejjem tiftakar li x'qed tagħmel dak l-isport u dejjem tiftakar li fl-aħħar mill-aħħar mhux kulħadd huwa fortunat biżejjed li għandu opportunità biex jipprattika sport sabiħ bħal-water polo. Mela ħames li noħra nixtieq li nkun għadni qed nilgħab il-logħba sabiħa tant tal-water polo u nixtieq li bħala livell lokali u bħala livell nazzjonali, so it-tim tan-nisa ta' Malta, ikunu kbirna iżjed li diġà qed nikbru u jkun hemm iktar importanza li n-nisa speċjalment u li s-sagrifiċi kollu li diġà qed nagħmlu u li aħna lesti li nkomplu nagħmlu. U nittama li sa ħames snin oħra ikollna iżjed esperjenzi ma' tim ta' Malta barra minn Malta u nagħmlu nkomplu nikbu affarijiet fl-istorji tagħna. Naħseb waħda mill-ikbar weaknesses tiegħi fix-xogħol kif ukoll fil-logħba ta' water polo hija l-element tal-konfidenza li għandi. Jiena volli persuna li naħdem ħafna u nagħmel ħafna xogħol għall-klabb tiegħi u għat-tim tiegħi meta niġi għall-logħob jew niġi għall-high pressure mhux dejjem jirnexxi li nagħti l-100% tiegħi għax nibża. Hemm momenti li nibża imma naħseb malli qed nikber lan qed nimmatura dik il-biża bil-mod il-mod qed tgħaddini. Mela kemm jista' jkun jiena nipprova dejjem naħseb li jiena ma nkunx fejn qiegħda llum jekk m'inhiex kapaċi biżejjed, allura dejjem dak kollu li nagħmel naf li jien qed nagħti l-100% tiegħi u jekk il-100% tiegħi ta' dik il-logħba jew ta' dak it-training session mhux biżejjed, għalmenu naf li jiena dejjem tajt il-100% tiegħi. Mela, m'hemmx coach jew atleta partikolari li I look up to, imma hemm kwalitajiet u certain characteristics li jkollhom daw l-atleti ta' ċertu talent u jkollhom daw l-coaches ta' ċertu talent li kemm jista' jkun fid-day to day tiegħi waqt it-training tiegħi u waqt il-logħob u kif nittratta n-nies u nittratta teammates tiegħi, nipprova kemm jista' jkun inkun bħalhom. Top 5 priorities fil-ħajja tiegħi naħseb l-ewwel waħda dejjem il-physical and mental health tiegħi għax dik importanti biex tagħmel kollox fid-dinja jew għax-xogħol jew għat-training ikun x'ikun. U mbagħad ir-relations li jkolli ma' dawk li nħobb. U mbagħad ikolli x-xogħol u training naħseb flimkien għax nittrattahom bħala l-istess. U mbagħad m'għandix ħajja outside tax-xogħol ta' training xi dawk huma top priorities tiegħi. Naħseb issa wasalna ma mhux f'Malta titkellem bħalissa x'naħseb f'Malta
għatfad li naħafna xnaħdmu, u hemm ħafna potenzjal, u naħseb il-challenges ta' Malta lokali li għanna u ma' rizorsi fejn nista' nittrenjaw, fejn nistgħu nikbru talent tagħna, imma naħseb athletes all over the world, naħseb hemm ċertu u dini hija mhux atleti biss, ma naħseb hemm ċertu pressures li jekk forsi inti mhux dejjem tidher li qed tagħmel kollox perfett, jew forsi tiżbalja ftit, dejjem in-nies jaqbżu fuqek u jkun hemm ħafna external pressures li naħseb it's becoming harder and harder to overcome. Mela l-karja tal-water polo minn bdejt, aħna t-tim ta' snima meta bdejna konna ħafna beginners u dik is-sena naħseb ġejna jew l-aħħar jew ta' qabel tal-aħħar. Imma mbagħad għax konna tim ċertu passjoni dak iż-żmien u sa sente ilu missieri ħa u jgħid l-unur biex ikun il-coach tagħna u naħseb sal-lum aħna din it-tim ta' Sliema huwa t-tim tan-nisa li rebaħ l-iktar onuri. U apparti minn hekk jiena gburija ħafna biex ngħid li rreprezentajt il-Malta barra minn Malta u fit 2018 irbaħt il-plejer tas-sena. Mela, fl-aħħar mill-aħħar, sports tagħmel l-aqwa li inti qed tagħmel dak li jħobb u qed tagħmel dak li tħobb ċertu passjoni mhux sakrifiċċju daqs kemm taħseb għaliex inti għandek l-unur u għandek l-opportunità li dejjem qed tinżel għad xi ħaġa li tħobb. Jiena gburija ħafna u I'm very grateful li I am where I am today u nittama li nkompli naħdem u nkompli nilab sakemm il-ħajja tieni s-saħħa u l-paċenzja.